Is-Sibt 14 ta' Mejju hija l-ġurnata li fiha se jsir il-ftuħ uffiċjali tal-Special Olympics, avveniment li se jara l-fuq minn 450 atleta minn madwar l-Ewropa u jinġabru biex jikkompetu f'diversi dixxilpini sportivi. Fost diversi għawwiema li se jieħdu sem fid-dixxilpina tal-water polo hemm Benji Camilleri. Benji, żagħżugħ ta' 24 sena b'abiltajiet differenti, tkellem ma' News fil-Pixxina Nazzjonali f'Talqroq waqt li kien qiegħed fl-aħħar sessjoni ta' taħriġ u spjega li bħalissa l-preparamenti għaddejjin ġmielhom mal-coach Martes Fava li ħadmet qatih biex Benji jidħol bruħu b'ġismu għal din il-kompetizzjoni. We are putting a lot of energy in our training. And the coach is training us really hard, and the more training we do, the more gold medals we will get. Huwa qal li jħossu gbur li għandu din l-opportunità li jirrappreżenta lil Malta f'kompetizzjoni daqshekk importanti għal pajjiż. I feel very proud to be representing Malta. Mr. Benji Timothy ikkummenta li mhux biss għalih bħala ġenitur imma wkoll għal Benji din l-esperjenza hija waħda inkredibbli għax bis-saħħa ta' attivitajiet bħal dawn qed jara lil libnu jiżviluppa kuljum. L-esperjenza hija pożittiva ħafna, naraw l-iżviluppa ta' tfal kuljum pratikament. Il-fatt li tipparteċipaw ġo kompetizzjoni internazzjonali hija xi ħaġa li lilna tina ħafna pjaċir u l-opportunitajiet qegħdin hemm għax hemm organizzazzjoni bħal Special Olympics Malta, Special Olympics International li jorganizzaw dawn l-affarijiet. Timothy appella lil dawk il-ġenituri kollha li għandhom it-tfal tagħhom xi abilità differenti biex jikkuntazzjaw lill-Special Olympics għax hija xi ħaġa eċċezzjonali li tara lil uliedek uħossuhom kapaċi u parti minn komunità. Appella lil kull parent li hemm hemmhekk hemm barra li forsi għandhom tfal b'xi diffikultà jew oħra, l-ispektrum huwa vast, jiġifieri u jġibuhom għax l-iżvilupp mhux biss fiżiku, l-iżvilupp huwa totali u naraw ħafna affarijiet tajbin.